Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. KM Malta Airlines ħabbret li minn mindu fetħet il-bookings fl-4 ta' Diċembru li għadda diġà irċiviet 250,000 booking għas-sajf ta' din is-sena. Fis-stqarrija l-linja nazzjonali l-ġdida qalet kif 250,000 booking huma 18% tal-bookings li għandha ippjanati għal dan l-istaġun. KM Malta Airlines qalet kif qed tesperjenza domanda qawwija kemm għal business class fares u il-Flexible Economy Fares. Intqal ukoll li l-bookings minn operaturi u aġenziji turistiċi Ewropej mexjin tajjeb ħafna u hemm domanda kbira għal vjaġġi lejn Malta bl-ajruplani tal-linja nazzjonali. Intant kelliem għall-linja nazzjonali għal kif ix-xiri tal-biljetti tal-ajru qabes l-aspettattivi tal-kumpanija u li l-istrateġija qed turi kif waħda effettiva. Il-programm li se jkun qed jopera bejn il-31 ta' Marzu u s-26 ta' Ottubru 2024 se jara l-linja nazzjonali ittir li 15 il-belt prinċipali Ewropea li huma Amsterdam fl-Olanda, Berlin fil-Ġermanja, Brussell fil-Belġju, Katania, Ruma u Milan fl-Italja, Düsseldorf u Munich fil-Ġermanja, Londra fl-Ingilterra permezz ta' Gatwick u Heathrow, Lyon u Pariġi permezz ta' Charles de Gaulle u Orly fi Franza, Madrid fi Spanja, Praga fir-Repubblika Ċeka, Vienna fl-Awstrija u Zurich fl-Iżvizzera.